Prodott innovattiv tal-assigurazzjoni tas-saħħa li se jkun komplementari ma' l-iskema mħabbra ftit tal-imilu mill-Gvern dik tal-Global Residence Program se jiġi fis-seħħ fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Dan ħabbru Prim Ministru Joseph Muscat meta l-ħamis filgħodu inawgura l-uffiċini l-ġodda tal-kumpanija tal-assikurazzjoni Allcare Insurance Limited tal-Qroq. Joseph Muscat faħħar iż-żewġ skemi l-ġodda li se jkunu offruti fis-suq minn din il-kumpanija. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru qal li l-kompetittività hija tajba l-ekonomija f'pajjiżna u toffri għasla lill-klijenti. Intant iċ-ċemen tal-Allcare Insurance Limited Eric Schembri qal li din il-kumpanija tħaddem madwar 75 ħaddiem u l-pjanijiet huma li dawn jiżdiedu hekk kif jitkabbar in-negozju. One News kellem ma' direttur tal-kumpanija Simon Schembri dwar il-prodotti innovattivi li se jkunu offruti għall-ewwel darba f'Malta. L-iskema li tkopri l-annimali domestiċi inna naħdmu fuqha mill-bidu tas-sena, preċiżament mix-xahar ta' Frar. Rajna rikjesta fis-suq lokali għal din it-tip ta' polza li tkopri l-klip u l-qtates prinċipalment u ħassejna li kellna naħdmu fuq tip ta' polza li kienet li jidher li hemm interessu fis-suq għaliha. Għar-rigward tal-Global Residence Health Scheme, fil-moment li rajna li l-Gvern biddel l-iskema tal-Permanent Residence u għamila mandatorja li kollhom health policy fl-iskema l-ġdida, derinna li kellna noffru pakkett speċjalizzat tal-health policy tagħna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona u mis-Segretarju Parlamentari għall-Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Edward Zammit Lewis.